Gloria il-mulej. Dil-qawil daw kolla li tiseguna minn fuq YouTube. We welcome you, all of you who are following us on YouTube. Nħedġiġkom biex intom daw kolla tissegu, taqbdu koll il-Bibja ma'kom, fidejkom jekk qed tissegu dal-messaġġ u tgħidu magħna dak li ħanejdu aħna sa stess, kulħadd jaqbad il-Bibja fidej. U ħanamlu dikjarazzjoni ta' fidi u talba flimkien mis-qadis li tolbok fi semmi ibnek Ġesu Kristu. Għallimni l-kelma qadisa tiegħek u ħallija mulej li f'qalbi tippenetra u tagħtini revelazzjoni. Mulej il-kelma tiegħek tajt li l-bniedem ma jgħix biss bil-ħobs u bl-ilma, imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Jiena ħanirċiev il-kelma l-ikel tal-ħajja tiegħi u għadu għad iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Okay. Ħamorru fil-ktieb tar-Romani kapitlu 13. Dan huwa t-tieni messaġġ li ħanitkellem fuq l-unur. Bl-Ingliż honor. Bil-Malti hija unur. Imma ħafna drabi nużaw il-kelma ġieħ. Tagħti ġieħ. Tagħti ġieħ. Waħda mill-affarijiet li nixtieq naċċenna u please jekk qed tieħdu noti ikdbu għadi. L-unur, meta niftakar il-kelma unur, il-ġieħ, dejjem niftakar f'Royal Courts. Xi tfisser Royal Courts? Qed tifhmuni xi tfisser Royal Courts? Il-kelma unur, malli nibda malli tiġini il-kelma unur f'moħħi, tiġini kunċett ta' saltna fejn hemm re, jew reġina, jew familja reali. Meta niftakru jekk intom pereżempju ġili, jekk intom ġili kemm rajtu t-tiġ tal-prinċepu il-mara tiegħu u insomma mhux tas-reġenti anke ta' ħafna snin. Jekk hemm xi ħaġa li tispikka hija l-unur. Ġili notajtu għadi, ġili notaw kemm tispikka l-attitudni. L-unur, li tagħti unur, li timxi f'unur, li titkellem b'unur. Unur, jew ġieħ il-kelma. Il-kelma bil-Ħibru unur hija l-kelma li jekk tiktibha taqraħħa time, ma mhux time taqraħħa time. Li tfisser valur, li tagħti valur, li tagħti stima ta' l-ola degree, l-ola livell, dinjità. L-unur juri prezz lil dak li inti f'moħħok u f'qalbek ittieħ prezzoli tonora. Lil dak li inti tagħtih prezzoli f'moħħok fil-ħsieb tiegħek dak huwa l-iktar li ħatonora. Illum ħantikom 3 punti fuq l-ewwel net minn fejn jibda l-unur l-ewwel qabel kollox. Mela li tonora tista' tkun tagħmel / turi rispett, turi stima u turi li min qed tonora qed dan il-persuna jew persuni jew Alla nnifsu ifisser li inti għalik f'qalbek hemm valuroli leħ. Amen aħwa? Morru fi ktieb tar-Romani kapitlu 13. Illum ħanaqraw 2 kapitli mill-Bibja, hemm ktieb fit-Testament il-Qadim li jitkellem ħafna fuq l-unur. Il-kunċett kollu infatti ta' dan il-ktieb wieħed huwa unur. Kull mandu 2 kapitli. Ħanaqraw kollu dak il-ktieb illum. Romani kapitlu 13, vers 7. Nistgħu anzi kważi ħanmorru minn vers wieħed malajr. Romani 13 vers 1. Kull bniedem għandu jobdi lill-awtorità ta' fuqu. Kulħadd jaqraħħa miegħi. Kull bniedem għandu jobdi lill-awtorità ta' fuqu. Ma hemmx awtorità jekk mhix ġejja minn Alla. U l-awtoritajiet li hemm qegħdin hemm bl-ordni ta' Alla.
Għalhekk dawk li jaħduha kontra l-awtorità jkunu qegħdin joħduha kontra l-ordni imwaqfa minn Alla, u dawk li joħduha kontra Alla jkunu qegħdin jiġbdu il-kundanna fuqhom infushom. Irridu niftħu iktar fuq għadi ma mhux illum. Jibżaw mill-awtoritajiet mhux dawk li jagħmlu t-tajjeb, iżda dawk li jagħmlu l-ħażin. Trid ma tibżax minn min għandu s-seta għamel it-tajjeb u jkollok it-tifħir minn għandu. Għax għaddejt Alla u għal-ġid tiegħek. Jekk ma tagħmel il-ħażin, jekk inti tagħmel il-ħażin, skużawni, ibża minnhom. Min għal xejn, mhijiex għal xejn li l-kap iġib ix-xabla u il-Ministru tal-Alla biex jikkastiga u jitħallas minn min jagħmel il-ħażin. Għalhekk jeħtieġ li toqgħodu għall-awtoritajiet mhux biss minħabba l-korla imma wkoll minħabba il-kuxjenza. Għaliex ukoll ħallsu t-taxxi għax l-awtoritajiet huma uffiċjali tal-Alla għal dan ix-xogħol. Meta jagħmlu dan inkunu qegħdin naqdu jew jaqdu dmirhom. Għatu lil kulħadd dak li ħaqqu. Taxxa lil min imissu taxxa. Dazzju lil min imissu dazzju. Rispett lil min imissu rispett. Ġieħ lil min imissu l-ġieħ. Vers 7 qed jgħidlek pratikament nistgħu ngħidu li l-onur u r-rispett huwa sinonimu. Però l-onur hawnhekk qed jgħid u ħansibu anke fl-ewwel Pietru fejn Alla qed jgħid li għati l-onur lil min jisħoq l-onur. Jekk tieħdu fil-kuntest l-onur number 1 l-iskrittura tgħidlek ejja narawha, l-ewwel Pietru 2, ejja narawha. Illum l-ewwel nibda l-onur vertikali. Mbagħad nkomplu bil-onur diagonali. Sewwa orizzontali, le, vertikali u orizzontali, sorry. Vertikali ġifieri il fuq, orizzontali madwarek, ħanidu hekk, madwarek. L-ewwel Pietru 2 jekk hemm xi ħaġa li l-kultura tagħna qed titlef hija l-onur aħwa. Jekk hemm xi ħaġa li żminijiet li qed ngħixu fihom qed tispiċċa u qed titmermer hija l-onur. Qed ngħixu fi żmien fejn madwar id-dinja il-nies il-poplu minflok jafu kif jonoraw lil dak ta' madwarhom, jonoraw lil dawk ta' fuqhom, hemm element ta' ribellioni u ta' anarkija. Dak mhux ġej minn Alla, anzi ġej minn iħl-infer. Is-saltna tal-Alla, jekk trid is-saltna tal-Alla topera fik u topera għalik, inti timxi b'onur. Għax is-saltna tal-Alla hija kollha kemm hi bbażata fuq l-onur. Ma tistax tkun Kristjan u inti timxi b'diżonor b'diżonur. Dak kollu li għandu x'jaqsam mal-Alla, dak kollu li jmiss ma' għandu onur. U Alla jridna li aħna, ara dik it-talba li ħafna minna ngħiduha u dak li ħafna mill-Maltin jgħidu. It-talba tal jgħidu naqta l-missierna, Mattew kapitlu 6 minn vers 7, le, insomma tista' bada vers 7 jekk trid, minn vers 7 sa madwar 13, it-talba ta' Ġesu fiha ħafna x'tamot. Kif ħanaraw minn ftit ieħor, Ġesu jgħid li dak li hemm fis-sema kienet ir-rieda tal-Alla li jseħħ fuq din l-art. Jekk qed nitkellmu llum fuq l-onur, is-sema topera fuq l-onur. Heaven, the atmosphere, the language of heaven is honor. You can say it's love, respect,
holiness kollu vera, ma tistax inti tgħid jiena qed nimxi bil-imħabba u fl-istess ħin tkun qed tgħix bid-diżunur. Għax ma jistgħux imorru tgħid jiena nħobbok ta' ma niddeżonorak. Ma tistax. Ma tifhmu? Jiġifieri, ma anke jekk jiena nħobbok, xorta rrid nonorak. Ma tistax tħobb u tiddeżonora fl-istess ħin. Għax l-element tal-onur jinkludi wkoll imħabba, jinkludi wkoll ir-rispett, jinkludi s-sottomissjoni. Apparti aħna s-sottomissjoni, smajna fuq is-sottomissjoni lejn l-awtoritajiet, għandna ktibna, għandna rajna xtejt Romani 13. Però titkellem ukoll Bibja tgħidlek tissottomettu lejn xulxin. L-ewwel Efesin, kapitlu 5, vers 22-23, tgħidilkom issottomettu lilkom infuskom lejn wieħed lill-ieħor, lejn xulxin. Amen. Dak huwa kollu parti mill-equation ta' onur. Dak huwa dak kollu li inti ssib f'saltna. Onur huwa attitudni. It is an attitude. Honor is an attitude. U jekk inti tittopera fis-supernatural, u jekk inti tis-supernatural jiġi reliġjat fuq ħajtek, tittopera fil-onur bil-fors. Bil-fors. Kemm hawn minnkom intom tixtiequ taraw il-barkit Alla jopera f'ħajtek? Ara, ħana nagħmilkom waħda ċara u di jekk inti qatt ma smajta iktibha u memorizza. Alla lilek iħobbok anke jekk ma tonorax. Alla lilek ibirkek u jixtieq ibirkek anke jekk ma tonorax. Alla jixtieq ifejqek anke jekk ma tonorax. Imma xejn minn dak ma ħajsek f'ħajtek jekk inti ma tirrilisjax dak li Alla għandu fuq ħajtek. U mod kif inti tirrilisja dak li Alla għandu fuq ħajtek hija billi inti tonora dak li Alla jonora u tonora lil Alla nnifsu. Do you understand, brothers and sisters? Meta jiena nonorak ma jfissirx bil-fors li jiena naqbel miegħek. Ħantikom eżempju. Jekk inti tiġi biex tkellem pereżempju ma' awtorità, ħanitkellmu fuq awtoritajiet governattivi. Għandek nies fil-politika, fil-gvern, anka bejn kristjani, meta jitkellmu lejn ċertu awtorità, jitkellmu b'mod dispreċċattiv, jittajru bejniethom. Dak Alla ma għalekx bil-forsi taqbel miegħu, imma xorta titkompli tonora. Alla ma jgħidlekx aqbel mal-gvern f'kollox, jew aqbel mal-Prim Ministru jew l-Oppożizzjoni jew il-President bil-fors f'kollox, imma Alla jgħidlek xorta tittonora il-Prim Ministru, xorta tittonora l-President, xorta tittonora l-boss tiegħek fuq ix-xogħol, xorta tittonora l-pastor tiegħek, xorta tittonora l-isqof tiegħek, xorta pereżempju Assis Kattolku. Nafu li hawn Assis Kattolku dejx kemm jgħidu ħmerijiet. Imma xorta tittonora. Jekk għandek il-Papa ġi li jgħid il-ħmerijiet, xorta tittonora. Ma tistax titkellem bot pastas jew disonorabbli fuq persuna kwalinkwa. Ma tistax. Għax Kristu mhuwiex fin-natura tiegħu li Kristu jitkellem hekk. In-natura tas-sema hija dejjem jiena nista' ma naqbilx miegħek meta jwissu I still honor you. U jekk inti tirrilisja il-barka tal-Alla fuq ħajtek, trid bil-fors, kulħadd jgħid bil-fors. Tittgħix fl-unur. Bil-fors. U hawn nies li żbaljaw. Hawn nies li żbaljaw anke fuq il-Facebook. Fejn jgħajru nies, jgħajruhom. Inti taħseb jekk inti meta tajjar persuna ħadd attira xi barka fuq ħajtek meta tagħmel hekk. Inti x'għadam għalhekk. U Alla mhux qed jiffavorixxik. Għandek nies jgħajru lill-ommhom u l-missierhom. Taf li hemm barka u meta l-Bibja tgħidlek tonora l-ommok u l-missierek hemm barka magħha. U ħanitu l-izzadin. Taf li għandek missierek spirituali apparti li għandek wet tal-ġisem. Taf li għandek om spirituali apparti li għandek wet tal-ġisem. Taf li inti tittonoram dawk whether you like it or not. Ħantikom eżempju jien. Kammil darba tilkom. Kienet Hagin għadu kemm kien fuq dan il-pulpit ġimgħilu. Kienet Hagin ma naqbilx miegħu f'100% kollox għajjuna. Bħalma ġieli qedtilkom ma naqbilx kollox ma Tom Brown.
qatt ma kien hemm mument fejn jiena iddiżonorajtu. Dejjem onorajtu. Dejjem. Għax li jiena nonora dik mhux suġġeriment minn Alla, dak huwa kmand. U meta ma tonorax, Alla tgħidlek dak li inti tagħmel il dak ta' fuqek, dak li inti tagħmel il dawk ta' madwarek, qed joħodha personali. Qed tifhmu aħwa? Amen? L-ewwel Pietru, kapitlu 2. Halleluja. Mela kulħadd jgħidha warajja, meta jiena nonora, jien qed nagħmel qed nuri valur lejn dik il-persuna. Fuq livell globali u ġenerali, number one, jiena nonora il-bniedem u minnu sempliċement għax hu bniedem. Sempliċement għax bniedem. Għaliex? Għax kull bniedem huwa magħmul u kreat fi xbieħ Alla. Sempliċi. Tiġa biżejjed. Once again, ma jfissirx lil min nonora bil-fors naqbel 100% miegħu. Number one ejja nkunu realistiċi. Hemm xi ħadd fil-ħajja li inti taqbel miegħhom 100%. Laqqas miegħek innifsek. Illum għandek fema tad-diġiba u tara differenti. Amen. Imma għalhekk l-unur li qed titkellem fuq illum il-ġurnata huwa ħanibdew huwa unur li mhuwiex attaċjat ma' xi ħaġa li inti bil-fors għax inti you deserve it. Hemm unur li inti tista' fis-sens tikber f'dak l-unur għax inti tista' taħdem għalih. Sewwa u nitkellmu fuqha aktar tard. Imma fuq l-unur bażiku il-Bibja tgħidlek onora lil kulħadd. Isimgħuha. L-ewwel Pietru 2, vers 12. Għidlu Spiritu Santu kellimni u għallimni kif jiena nopera fis-saltna tal-Alla bl-aħjar mod. Halleluja. Jisi ħanajdkom ħaġa ħwa, ħanajda di pubblika. Jekk inti tara dan il-YouTube illum, dan il-messaġġ, u li xi darba għajjartni, insulentajtni, ktibt fuq il-Facebook kontra tiegħi, li ma ffettwajtnix laqqas qatra. Però ħana millek garanzija għal ħajtek kollox tbiddel. 100%. Qed tifhmu aħwa? Aħna nies ta' unur, irridu nonoraw lil Alla u l-poplu b'mod ġenerali. Fil-Knisja rridu nitkellmu fuq wkoll. Imma issa nibdew nitkellmu fuq b'mod ġenerali. Vers 12 ta' kapitlu 2. Halleluja. Mela jiena nagħti valur il-dak li Alla jagħti valur, amen? U Alla jagħti valur il-ħajja. Vers kapitlu 2, vers 12. Ħuti ħanibda minn vers 11 da. Ħuti eżis. Il-tlobkom biex bħalma l-barranin u orba titċaħdu minn xewqa tal-ġisem li jitqabdu, xewqa ta' ġem li jitqabdu kontra r-ruħ. Ġibu rwieħkom sewwa, jiġifieri bil-Ingliż tgħidlek let your conduct be honorable. Ġibu ruħkom sewwa qalb il-pagani, ġifieri qalb dawk in-nies li mhumiex Kristjani, ġifieri. Sewwa biex jekk huma jgħidu fuqkom bħalli kieku kontu nies ħżiena, jaraw sewwa l-emil tajjeb tagħkom u jsebħu l-Alla meta jasal jum iż-żjara tiegħu. Mela hawnhekk qed jgħid il-mulej jgħid poplu tal-Alla fl-aġir tiegħek oqgħod attent kif taġixxi ħalli l-kondotta tiegħek, l-aġir tiegħek meta n-nies iħarsu lejk ikun ta' unur ta' ġieħ. Għax il-fatt li jiena u inti ngħidu jiena ta' Ġesu
Mbagħad minn fomna joħroġ ċertu kliem, l-aġir tagħna jkun ċertu mod, taf x'qed nagħmlu lil min qed jarani, taf x'qed ngħid qed inġib mhux biss diżunur lili, qed inġib ukoll diżunur lil min nippreżenta. Hello. Amen. Għalhekk kemm il-darbet tilkom jekk tiżbalja privatament, indem privatament, jekk tiżbalja pubblikament, indem pubblikament. Għaliex, x'meta inti tgħid jien Kristjan u jiena ktib post li offendejt il-xaħat u tkellim pastas. U inti tmur tgħid imbagħad tmur tebet jiena fil-shower u tkun titkellem għall-mulej tħossok ħażin, tgħidlu Jesus sorry forgive me u tgħid lill-mulej ħafilli ta' sa nafsi qalba għalek biċ-ċoħra ta'. Għalhekk m'intix lest. Inti ddiżonorajt il-Alla ta' pubblikament. Għax l-ewwel tgħid kemm qed praise the Lord, thank you Jesus, u f'daqqa waħda ġibt diżunur lill-Alla, basta jgħidu li Kristjan da, smajta dik x'għamlet, smajta dik x'qalet, x'għamilt? Iddiżonorajt lill-Alla. Għalhekk fis-salt nisimgħuni aħwa, jekk jiena irrid nimxi bil-fidi, irrid nimxi bl-unur. Jekk jiena rrid nitkellem fuq il-finanzi, irrid nitkellem bil-finanzi bl-unur. Jekk jiena nitkellem fuq l-imħabba, irrid nitkellem l-imħabba bl-unur. Xejn fis-salta ma jaħdem b'diżnur. Xejn. Qed tifhmu? Mela dan huwa Alla hawnhekk ma jħallek spazju ta' x'taħseb int, dan bil-forsi tagħmlu. Jekk trid tirrilisja dak li Alla għandu fuq għal ħajtek. Għax Alla għandu ħafna affarijiet għalik fil-ħajja tiegħek, imma inti jiddependi minnek kemm ħadd irrilisja fuq ħajtek. Ħanejda bl-Ingliż. Everything that God has for you has to be activated by you. Let me come close to home. Istab daqqa waħda jekk tħoss il-kallijiet juġawk, dak għax jinet li tfishomlok minn ftit ieħor. Nisa miż-żewġin. Fi kliemkom kemm qed tonoraw il-żewġkom. Pastor, inti ma tafx kemm hu ballagħluda, taf kemm hija ħmerijiet. Għax taf kif idellagħhom li hu. Il-dak u jiena Pastor, mhux il-dak qas tista' tissib kaptu tiegħu għax qisu balalu baħnan u stupidu minn kollox. Ma għax tgħid il-ħbiebek hekk ukoll hu. U mbagħad trid il-barka tal-Alla fuq ħajtek u Alla jfejqek u Alla jtik il-grazzja. I think some wives need to repent tonight. Tgħid li ja pastor semmi l-irġiel kemm ħaddum. Mela laħseb tek mhux ħansemmihom xejn. Alright, qed inħenna likom nisa, ħansalvakom issa daqqa. Irġiel. Dan ukoll jotta likom. Mela, mhux ovvja ikollok disgwit ma' martek. Number one, intom ġejti minn żewġ familji differenti, minn żewġ backgrounds differenti, tħobbu affarijiet differenti. Sewwa, mhux ovvja. Imma tista' jkollok disgwit u xorta tibqa' onorabbli? Definitely. Kemm il-darba jjartu li żewġek? Kemm il-darba jtajjarta lil martek? Mbagħad Lord, please heal me because I have a lot of pain. U Alla tjagħmilek hekk ara. Bla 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 bla. Ġej tisma' xejn. Għax Kristu jgħidlek fl-ewwel Pietru kapitlu 5 vers 7, irġiel, jekk intom ma narawx il-martkom, it-talb tagħkom laqas insema'. Ara oj, timlix għajnejk mara. Ma jfissirx li l-irġiel biss it-talb ma jinsemax. Jekk inti tagħmel bil-kontra lil raġel tiegħek laqas it-talb tiegħek ma jinsema'. Għax Alla, il-fatt li inti kreatura minn Alla poġġa valur kbir fuq hekk. U issa trida u ma tridx, jogħġbok ma jogħġbokx, tittonora lil żewġek.
u ma twaħħal f'ħadd inti żewġtu. Twaħħal f'ħadd int ridda. Pastor, żewġni għax ma nistax insom. Nixin għamilkom video stan. Meta xi ħadd jibda jiġi fuq jagħmel jekk ngħidu minuta ħanna rekordjak ħanna nbatulek ta' xi sena oħra millum. ħanidgħu aħwa. L-Ispirtu tal-għoda bis-serjetà bħalsa, l-Ispirtu tal tikellimkom, Knisja Talla intom fejn intom Malta u Għawdex. If you want your marriage to be blessed, don't dishonor what God honors. Tiddiżonorax dak li Alla jonora. Il-żewġek onorah. Il-martek onorah. Naf li fil-ġisem ikolkom xi tgħidu, ikolkom tisgwidu tiġġieldu, però hemm bżonn taqa' fil-ħama. Hemm bżonn taqa' fil-ħama. Ku kelli noħdolkom ir-recording ta' meta kellkom xi tgħidu d-dar intom nisa u irġiel. Tħossok komdu kieku nsemmaw il-Knisja. Kif lajklu l-ħama lil żewġek. Jew kemm weġġajta bil-sinek u sawwatta lil martek. Daw l-affarijiet qed taf x'qed jikkreaw, qed jikkreaw saqaf fuqhom. Saqaf tal-azzar bejnek u bejn Alla. U inti tgħid, ma kif ma nistax nara breakthrough? Kif ma nistax nara l-barka? Inni nistenna. Inti qalbik kreajt saqaf tal-azzar bejnek u bejn Alla. Għax inti kontinwament bil-sinek, bl-attitudni tiegħek għal miż-żewġin speċjalment qed tiddiżonora lil żewġek, lil martek. U meta tiddiżonora lil żewġek qed tiddiżonora lil Alla, meta tiddiżonora lil martek qed tiddiżonora lil bensien. Taqbilx magħha. Taqbilx miegħu. Taf flimkien billi ritornat il-Bibja ma tgħidlek mara qabel ma żewġek dejjem. Imma mara dejjem onorah. Mal-onur, tidnejdilkom breakthrough, tidnejdilkom equation ta' breakthrough. Onora lil żewġek. Kosta kollox għednejdilkom bl-awtorità fi Kristu Ġesu. U ma kollokx għalfejn titlob darbtej breakthrough. Għax taraħ l-ewwel darba. Għaliex għax inti tkun qed topra f'atmosfera tas-salja. You honor. Honor is the air that heaven breathes. Honor. Amen? Halleluja. Vers 17 tal-ewwel Petru 2. 17. Għati ġieħ lil kulħadd. Niftakar meta kont għadni żgħir il-primarja ftit snin ilu. Kienu jgħalmuna meta tara titla fuq tal-linja u tara anzjana bil-wifqa u mela dik l-anzjana u mela dik il-mara bid-baby umlu dak l-anzjan. L-lum, number one, ħafna huma consumed bil-Facebook. Jista' jkunu qed joqtlu xi ħdej għax Ara da miet. Ħanallimkom dak li tallimt fil-kindergarten u l-primarja.
jekk inti tkun fuq tal-linja u int tgħid li ta' Kristu u tara mara anzjana, raġel anzjan, mara bil-baby fuqha jew bit-trabi jew int tkun l-ewwel wieħed li tqum onora dik il-mara anzjana, onora dak ir-raġel, għax iskrittura tagħmilha ċana. Onora lil kulħadd. Onora lil kull bniedem. Għalina Kristjani ma nistax ma naċċettax jien li tgħid li Kristjan u timxi b'mod diżonoru. Inħobbkom fi Kristu, isimgħuni xejn ħadd ma jieħu għalija. Kif nilbes jien mhux fid-dar tal-Alla biss, kullimkien. Tidejlek għaliex nilbes deċenti? Irħila l-raġel mhux daqshekk daqs mara jkun indeċenti. Mara tista' tkun indeċenti ħafna tal-raġel naħseb jiena. Imma ejja nagħmluhom it-tnejn l-indaqs. Id-dar tal-Alla, Alla veru jħobbna kullimkien kif aħna. Sa ċertu punt ma tgħidha dik ta' għax ma ngħidu aħna Alla jħobbna kif aħna, kun ngħidlek ma salva xejn pa' kif int. M'għandux lejn Kristu ma labqa' kif int, taf feċu wejt Alla jħobbni kif jien. Ġifieri għad attent kif tuża dik il-frażi Alla jħobb il-kulħadd, vera Alla jħobb il-kulħadd imma Alla ma jħobbx kollox. Imma jekk jiena qiegħed fid-dar tal-mulej, fil-ġema tal-mulej, fil-fellowship. Sewwa, hemmhekk jiena nilbes pulit jew nilbes deċenti mhux bil-fors bl-ingravat jew bis-sut għalkemm jiena persuna toġobni. Fis-sajf ħadd tkun aktar diffiċli għax ħożi tħani. Għarħila li hawnhekk ringrazzjaw Alla għandna l-barka tal-air condition. Imma nilbes tajjeb u onorabbli mhux għax tarani inti ta'. Għax jiena hawnhekk meta niġi fellowship, taf x'inħossni dieħel, I feel like I'm entering a royal court. U għandi dan il-kunċett f'moħħi li ħadd ma jieħu għalija. There's a fine line in what I'm saying. M'għandi xejn jiena kontra li tiġi bil-flip-flop, all right? U laqqas ngħidlek li ħadd għamel dopa xi bil-flip-flop. Ħanej di għalija, din hija regola għalija. Toħodix inti. Però kieku jiena nħossni skombi niġi bil-flip-flop. Mhux għax dubta. Isek hawn xaħat bil-flip-flop, tħossokx ħażin. Sewwa, mhux għax il-flip-flop fih xi ħaġa ħażina fiha nifisha, u fis-sajf nifhimha. U hemm kulturi mhux bil-flip-flop biss ma tmurx anke ħafi jmorru. Jiġifieri it's not that. Imma naħseb fil-kultura tagħna, naħseb il-kultura tagħna taffordja, issa din hija opinjoni tiegħi, jiġifieri din mhux Vanġelu. Ta' il-kultura li aħna ngħixu fiha, aħna ma ngħixux l-Uganda ġo xi Bush, minn fejn kemm ġew Kristu Elvis. Aħna ngħixu f'Malta fejn tmur ħajkun post pulit, post sabiħ bil-madum bil-air condition. Ma nafx, din just my opinion. Dak kollu jittilkom qabel mhux l-opinjoni tiegħi, dan din biss hija l-opinjoni tiegħi. Jiena naffor jekk ikun il-bes kif nirrappreżenta l-aħjar ir-re. Mhux qed ngħidlek il-bes bil-fors bil-kukkarda u bil-ċoffu bil-whatever. U bil-fju. Once again, min ħajġi bil-flip-flop mhux ħanejlek xejn fuqha għax mhix kwestjoni ta' fil-flop u żarbu. Sewwa, imma l-bistana mhux biss għandu jkun diċenti, mhux biss ma jkunx ta' jien naf xejn tentazzjoni għal ħija jew għal oħti, imma nilbes pulit sempliċement għax jiena qiegħed f'parti ċasaltna. Allura hemm attitudni ta' onur li ftakkar aħwa, ħanejdkom aħwa. Naħseb il-biċċa kbira tan-nies minnkom jekk tgħidli il-lallu għadhom kabbatuli ittra minn l-uffiċċju tal-President. Jiridni mur nikol miegħu. Kunu onesti miegħi. Kemm minnkom tmorru bil-flip-flop u bix-shorts.
Issa ta' president u li u anka l-president li għanna bħalissa il-Mulej Birku, ma naħsibx ħajkeċċik il-barra, ma naħseb itik ħalsa sew. Issa jew jgħid kemmu modern da, jon kella jitħassrek kemmu f'qir miskin ħattu xaġa xi bas Once again, mux neċessarjament għax huwa dnub, għax hemm ċertu attitudni ta' nur. There's a dress code. Aħna fl-uffiċċju l-lum ġurnata ħafna kumpaniji tkun qed taħdem f'uffiċċju. U f'uffiċċju hemm dress code. Sewwa. Dik just my opinion. Once again, jekk inti tkun bil-flip-flop, ara ma tkunx taħseb li inti m'intix welcome ġewwa River of Love għax mhux il-kwistjoni. Però ħantikom issa ħammur livell ieħor. Għal daw kollha li timministraw. Nisimgħuni sew. Għal daw kollha li timministraw. Praise and worship, kelliema, predikaturi, għalliema, dawk li huma f'awtorità, diakni, xjuħ elders. Dak jiena, Gordon John Manche. Pjax fil-grazzja talla il-pastor ta' din id-dar, nixtieqkom tilbsu ċertu dress code. Issa, tista' tmorru knisja oħra u jgħidlek isma' ħi tista' tiġi bil-filflop hawn ta'. No problem. I believe there's a certain dress code that honors our God. Dak li għedtilkom, dak huwa opinjoni tiegħi, intitolata liha mhix Vangel. Amen. Issa, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mela, ringrazzjakom li forsi jgħid li pastor jħass s-sajf, ħatuqgħod li business arbun u galzetti. Hallelujah. Grazzi Ġesu. Ftakar di, once again, jekk inti tmur l-uffiċċju tal-President, tiltaqa' miegħu, hemm delegazzjoni ta' gbarat, naħseb kif tilbes ħataħsebha darbtejn. Fem, we're not going to make an issue out of it. It's just as an opinion as a pastor of this house by the grace of God. Hallelujah. Hallelujah. Mela, għati ġieħ lil kulħadd. Ħobbu lill-aħwa. Imu lill-Alla u weġġaw lis-sultan. Weġġaw, jiġifieri onoraw. Honor the king. Weġġu. Weġħu. Honor the king. Honor the king. Honor those in authority. Honor them. Tiftakar meta Pawlu fl-Atti tal-Apostli kien arrestat u xi ħadd taħdaq fuq ħarta daħarta anke lil Ġesu għamlu ilu. Għallu x'qed ħażin. Ġesu qallhom x'qed ħażin. Pawlu wkoll, anzi Pawlu miskin qallhom skużani jekk itkellimt b'mod li forsi mhux xieraq għalkemm ma nafx fejn qed ħaġa ħażina, imma jekk għamilt żball skużawni ma kontx naf li qed nitkellem mal-awtorità. Ġifieri Pawlu wkoll kien jaf il-kunċett li ma' awtorità titkellem ċertu rispett, unur. Ħanorikom skrittura morru fil-ktib ta' Efesin 6. U wara jekk għalajt immorru fil-ktib ta' Ħaggaj. Jisjaħwa l-unur jirrilisja fuq ħajtek is-sopranaturali. By the way, biblikament, teologikament u fil-kuntest tal-kelma unur fit-testament il-qadim u anka fit-testament il-ġdid fl-Apokalissi, l-unur ukoll għandu x'jaqsam mal-flus, mar-rikkezzi. Bis-serjetà ngħidlek u ħadaraw bajnejkom. Fil-Bibja tgħidlek fl-Apokalissi, kapitlu 19, fejn tgħidlek in-nazzjonajiet ġabu unur lil-Re Ġesu Kristu billi ġabulu ir-rikkezzi tan-nazzjonijiet tagħhom. Fit-testament il-qadim meta kienu jonaraw ir-Re, dejjem kienu jonaraw ir-Re bir-rikkezzi. Mhux just I honor you king.
Għalhekk fil-Ktieb tal-Proverbi kapitlu 3 tgħidlek onora lil Alla bl-ewwel frott tal-qlieħ tiegħek. Għalhekk meta inti m'intix qed iġġib id-deċma u l-offerta u iva jiena Pastor Gordon John Manxe nemmen fid-deċma, inkluż jien nagħtiha. Għaliex? Mhux għax jiena taħt liġi, imma hemm xi ħaġa li ma tgħadda qatt u ma nbidlet qatt jitkellem unur. Unur, sempliċi unur. Honor. And whom I honor, I always give the first and the best portion. Qed immuha lil min nonora jiena ndib dejjem l-ewwel u l-aħjar. Jekk inti tonora. Amen, di da ċara ta' fiktib ta' ħagaj, anzi. Mela, Romani, Efesin, sanna fejtilkom, Efesin 6. Efesin 6. Vers 1. Intom tfal, isimgħu mill-ġenituri ta'kom fil-mulej. Din interessanti. Għax kważi laqqas qed jgħidlek hawnhekk, isma' mill-ġenituri tiegħek tad-dinja, dak ma jfissirx li ma tismax minnhom. Isma' minnhom, onorahom, irrispetthom. Imma hawnhekk qed jgħidlek isma' fil-ġenituri tiegħek fil-mulej. Jiġifieri your spiritual parents issa. Isimgħu minnhom. Obduhom. Għax dan huwa sewwa weġġaħ il-missierek u lill-ommok. Di qiegħda fl-10 kmandamenti. Weġġaħhom, mhux weġġaħhom, weġġaħhom, weġħuhom. Kemm stramba din il-kelma. Imma li tfisser hija honor your father and your mother. 1. Fil-ġisem ta' Kristu, Pawlu jitkellem fl-ewwel Korintin kapitlu 4, vers 13. Li fil-ġisem ta' Kristu għandek il-missier spirituali. U għandek il-missier għandek l-om, ovvjament. Ħafna drabi il-missier kollu il-martu. Sawa, imma parti minn hekk għandek il-lom ukoll missier. Eża saħwa. Araw kif mal-unur hemm barka marbuta diretta magħha. Jekk inti tonorhom lill-lom ukoll missierek, dan magħha hemm weda marbuta li jkollok ir-rizq u jkollok komodri. Ikollok ir-rizq. Kemm hawn minnkom tixtiequ ikolkom ir-rizq? Kemm hawn minnkom ikolkom iktar flus fil-but? Dawk li minnhom sollu jdejkom qed tikdeb. Naħseb ħadd ma jmur minnkom ix-xogħol u ma tajtukom il-paga f'idejkom jgħidu leħi ma tantx għalfejn. Da m'għandek xejn, da xrittu ejja. Ovvja, u hija biblika. Il-Bibja tgħidlek il-ħaddim ħaqqu ħlasu. Amen? Imma isimgħuni. Hemm ħlas lil boss tiegħek ma jistax jagħtihulek f'ċekk. Jew il-ma min qed taħdem ma jistax jagħtihulek f'ċekk. Imma Alla jwedek jekk inti tonora lil omok il-missierek tal-art u lil omok il-missierek spiritwali, Alla għallek jkollok ir-rizq. Jiġifieri l-prosperità ta' tfisser dik. U jkollok ħajja twila. Kollok barka ta' ħajja twila. Darba smajt testimonjanza personali kien hemm koppja u mardetilhom marda serja t-tifla tagħhom. U t-tifla tagħhom kienet xi madwar 20 hekk. U t-tobba għalulhom il-marda tat-tifla tagħhom hija serja u jekk ma jkunx baraklu ħadħallina. U l-om u l-missier ovvjament talbu ħafna li għal-Knisja wkoll. Ma bdiet taqra l-kelma u sabet din l-iskrittura f'Efesin kapitlu 6. U qaltlu mulej, qaltlu t-tifla tagħna dejjem onoratna, dejjem irrispettatna, inti wedna, jekk it-tifla tonorak, it-tifla tiegħek inti tagħtiha ħajja twila. U klejmja dik il-weda u qamet mis-sodda tal-mewt u baqgħet ħajja, halleluja. Isimgħuni aħwa, illu li jitkom
ħobbuhom, għożżuhom, tispoljawhomx. Għalmuhom jirrispettawkom. Mhux għalik, għalihom. Għax pass id-dejja tajna nkun ħarx, ma natallaħħom qishom pastit. Skuż il-kelma, għal-kemm mhux dawa dik. U inti minn għalik li għad tkun ġenudu sweet, biex imbagħad tista' xi darba tkun tarhom il-ħabs. Jina mhux għaddejlek li tkun ħarx tagħhom, il-bibja tgħidlek tkunx ħarx ma' wliedek, imma d-disciplina, il-bibja tgħidlek xi kultant tinħass ħarxa, imma l-bibja tgħidlek imma tagħmellek ħafna ġid. Mur aqra Lut kapitlu 12 tajt missierijiet iddixxiplinaw il-uliedkom jekk tħobbuhom. U jekk tara l-raġel jiddixxiplina lill-ibnek, ara ma tmux taqbes għall-ibnek, għax l-ibnek kif ħaġġibu jisu balalu tal-mami. Jina mux għednejlek jek tara l-missieri abbuża l-ibnek, u kun ħajoqtlu u whatever jgħotola, dik ovvja. Imma jan billi kun ibes, Alla lek ħalaq il-raġel biex kun disciplinarju u ibes. U mux sabxej il-Bibja tgħidlek missierijiet id-disciplina u l-ulidkom, il-missierijiet il-missierijiet. Għalek nemmen sakrosant li kull tarbija fid-dinja jisħoq ila papa u mama, mux mama u mami, jew papa u dadi, dik hija perverżjoni li ma ġiex ġejja minn Alla mill-gvern. Għax kull tarbija jisħoq ila mami u dadi, mama u papa, għax hemm bżonn la Alla melek, għal dik hija l-aħjar li kull tarbija jisħoq ila. U neħħi l-kappell lil dawk il-ġenituri bħala papa kellu jtella lill-ulidu waħdu għax il-mara sparixxiet, jew forsi mietet, jew nkella li dik il-mara li kellha tella lill-ulida mingħajr ir-raġel preżenti jew għax miet jew sparixxa wkoll. Dak il-mulej birikkom u tikom grazzi speċjali. Imma l-aqwa disciplina tiġi mingħatija meta jkun hemm missier mhux disciplina biex itorrihom u lilidek. Urihom il-mħabba, ilab magħhom, ħobbhom, għannaqhom, bushom. Ma meta jiġi d-disciplina, żommilhom. Dik hija l-imħabba perfetta. U għallmuhom jonorawkom. Għax jekk talmuhom jonorawkom, int tgawdi lilhom u huma jgawdu lilkom. Għal-ħajja twila. Halleluja. Mork tibta ħaggaj malajr. Kon infaħħar Ġesu Kristu. Halleluja. Grazzi Ġesu. Ħanaqralkom minn kapitlu 1, vers 3. Il-mulej tkellem permezz tal-profeta Ħaggaj u qal: jaqgħu għalikom huwa issa l-waqt li intom tagħmlu fid-djarkom imsaqfa waqt li din id-dar għada ħerba. Mela l-mulej tgħidilhom: mela intom qed tibnu darkom qed tagħmlu djarkom lussu u d-dar tiegħi ħallejtuhi li ħerba. X'inhu l-kunċett? Ma onorajtnunix. Mintomx onorawni. U issa dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti: ġibu quddiem għajnejkom min xi xaddejtu, bosta żrajtu, imma ftit ħżintu, kiltu u m'hemmx li tiskru, ilbistu u m'hemmx li tisħnu, u ħaddiem mikri qiegħed ħlasu f'but imtaqqab. X'jiġifieri x'qed jgħidilhom? Jgħidilhom għax intom ma onorajtunix, ma onorajtux id-dar tiegħi. Xtejt fil-ktib ta' Malakija, onorawni billi ġibu l-għexub fid-dar tiegħi. Għalet jgħidilhom hawnhekk m'intomx onorawni. U għalhekk intom mhux qed tħolkom iskom taħdmu kemm taħdmu iskom għadmu kemm hawnhekk biżejjed, għad minn tibgħa tista' tlaħħaq mal-kam mal-ħajja. Sew mhux għax għandek xi dejn u titħallsu qed titkellem jien, imma titkellem li imma kif isu qatt għandek kemm għandek qatt m'għandek biżejjed. Għaliex? Għax ħafna mill-poplu Alla semgħu messaġġi li m'hemm bżonn ta' dideċ ma aħna taħt it-tesmendi ġdid issa, aħna mhux taħt il-liġi. Balalu, il-liġi ġiet wara
mijiet ta' snin li kienu milhom diġà jagħtu għad-deċma. Għax huwa prinċipju tas-saltna li għax Alla qal għaliex Alla rabja ma' Kajin. Għax kien tafu l-istorja ta' Kajin u Abel. Għaliex Alla irrabja ma' Kajin u ma' Abel, le? Naħseb naf għaliex. Naħseb għax kien vegetarian, għallu l-laħam ma niklux. Għaliex? Għax Abel ġablu xejdu the fruit of the land. U Kajin ġablu għannaman. Bil-kontra, għedin ħallatom. Mela jgħidli. Il-konċett kien dan. Għedin ħallat in-nies jien mhux l-ewwel darba. Għedin ħallat in-nies użommhom. Il-konċett kien hekk ara. Alla qal inti iddeżonorajtni. Għax inti ma ġibtlix l-aħjar, inti ġebtli milli kellek milli fdalek. Ara Abel, u x'Abel dak li għamel sewwa. Abel sewwa, mela mek ma tajjeb. Abel honor l-Alla għax ġablu l-ewwel u l-aħjar frott. Mela l-kunċett tal-ewwel frott ġi mill-inqas 430 sena qabel il-liġi. Għaliex, mela jiena u inti jekk jiena verament ngħix bħala Kristjan fl-unur u natiġih l-Alla, dejjem jekk ma tistax nara l-Alla ġiblu l-aħjar porzjon. Tista' tgħidlu Alla jien narak tamma ħadax baqali fil-but. U nittibja l-Alla. Jitonorah l-Alla. Passer, terġa' semmi l-flus. U nara l-Bibja qalbi. Minn Ġenesi l-Apokalipsi jisibu. Għax ħafna l-idoli tagħhom huma l-flus. U meta tissemma l-unur fit-Testament il-Qadim, mura qara dal-ktib ta' Ħaggaj kull ma fih żewġ kapitli. Ara kif Alla jitkellem li Alla ġie deżonorat mill-poplu tiegħu għax minflok ħadu ħsieb it-tempju, ħadu ħsieb djarhom l-ewwel minflok onoraw l-ewwel Alla. Ejmen aħwa. Ħala kemm hemmx nitalmu fuq l-unur? Kemm hemmx nitalmu? Qed ngħidilkom il-Bibja tgħidilna ċar jekk intom tonoraw lil min jinonora, jekk intom tonoraw lil Alla l-ewwel qabel kollox, nafu li fid-desma u l-offerta nkunu qed nonoraw. 2. Onoraw il-ġenituri tagħkom. 3. Onoraw il-ħudkom. Jekk inti timxi b'dik is-sistema, dak il-prinċipju tas-saltna of a royal court mentality, you will never have to ask for another blessing because the blessings will flow through you. Hallelujah. Amen. Vers 7, dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti. ġibu qoddim għajnejkom minn xi xaddejtu il-ħaqtu fuq il-montanja ġibu l-injamu u ibnu d-dar u jien nitaxxaq bija u nissibaħ bija jgħid il-mulej stennejtu lil kolkom ħafna wara ftit ikalkom u meta ħżintuh fi djarkom jiena nfaħt u tajjartulkom għaliex oraklu tal-mulej tal-eżerċiti għaxi dar li ħerba waqt li jintom kull wieħed minnkom iħaffef lejn daru. Eżi saħwa, ħalli nuħodu l-opportunità ħansemmija di. Alla xi darba l-inna ħajtina l-grazzja li nidħlu f'daru ġifieri kemm din sabiħa dal-post ma dal-post xi darba ħajspiċċa minn taħt fidejna x'aħna hawnhekk nikruh. Alla jrid lill-poplu tiegħu li aħna nonarawh billi nibnu il-tempju tal-la. Tejli maħna mux aħna l-lum il-tempju tal-la mulej, pastor, bżonna nibnu l-tempju il-mulej, pasbeġi. Le, sena fti. Jekk inti tħares madwar id-dinja, Alla dejjem jiġi onorat b'tempji li huma mibnija għalih. Isma', f'Malta mimlija templi, imma ħafna minnhom huma dedikati lid-demonju. Tgħidli kif? Meta inti għandek tempji, diskoteki, barijiet, lussu u mux ftit meluf jiġu minn fuq avjom ta' miljoni. Kif iġibuħ il-flus? Kif jisibu l-flus għad-tempju tad-demoni fej ħafna ħajjiet jiġu meqruda? U għaliex għad-tempju tal-la irridu nitqanċu? You think that's honorable?
Tgħid li pastor, dal-waqt ġej il-mulej. Tisbħabber rasek xej, għax la jiġi, kull mandek kollu warajk ħajbqa tħabbiex rasek. Mela, jekk jiġix illum, jew jiġix minn sena oħra, minn issa jiena rrid nipprepara f'qalbi, jiena rrid nonora lill-Alla, ħalli sakemm din l-art tibqa' ikunaw legacy weird ħalli jekk aħna din l-art tibqa' u jekk Ġesu Kristu jdumma jiġi bħalma ilhom jistennew ħruġma ta' Kristjani u għadu s'issa qatt ma ġie. Jekk din l-art tibqa' u wliedna jiġu warajna, ikollhom legacy, kollhom ara missirietna onoraw l-Alla u bnew tempju ċentru għal-mulej fejn isem il-mulej qaddis jiġi glorifikat. Mhux aħna impaxxu lid-dinja, nikru nagħtu l-flus in-nies tad-dinja, immorru noqogħdu nsibu l-postijiet. Dak mhux onorabbli qudiem Alla. Alla għandu flus, imma qegħdin fil-pockets, fil-but tan-nies tiegħu. Amen, aħwa. Ejjew nonoraw il-mulej. Ħankompli naqralkom. Mur vers 12. Imbagħad Zerubabel bin Siyaltiel u Ġoswe bin Ġehozadak, il-qasis il-kbir u l-bqija tal-poplu kollu semgħu s-seħħa tal-mulej Alla tagħhom u l-klim tal-profeta Ħaggaj kif batu l-mulej Alla tagħhom u l-poplu beża mill-mulej u Ħaggaj il-messaġġier tal-mulej wassal lill-poplu l-messaġġ tal-mulej u qalilhom: Jien magħkom oraklu tal-mulej. U l-mulej qajjem l-ispirtu ta' Zerubabel bin Siljatel, gvernatur ta' Ġuda u l-ispirtu ta' Ġoswe bin Ġehozadak u l-qasis il-kbir u l-ispirtu tal-bqija tal-poplu kollu u ġew qabdu x-xogħol fid-dar tal-mulej tal-eżerċiti Alla tagħhom fl-24 jum tas-sitt xahar. 2. Fit-tieni sena tas-Sultan Djarjus 7 xahar fil-21 tax-xahar ġiet il-kelma tal-mulej permessa Ħaggaj il-profeta u qallu: Isa, mur kellem il-Zerubabel bin Siljatel, gvernatur ta' Ġuda u l-Ġoswe bin Ġehozadak, il-qasis il-kbir u l-bqija tal-poplu u għajdilhom: min għad baqa' foskom li radan it-tempju fil-glorja li kellu qabel. Isimgħuni aħwa, araw ġejja profezija għal żmien tiegħek u tiegħi. U issa kif qegħdin tarawh, f'għajnejkom mhux forsi qisu xejn, imma issa qawwi qalbek Zerubabel, oraklu tal-mulej, qawwi qalbek Ġoswe bin Ġehozadak, il-qasis il-kbir, qawwi qalbek poplu tal-pajjiż, qawwi qalbkom Maltin u Għawċin, qawwi qalbkom poplu ta' River of Love, oraklu tal-mulej, aqbdu aħdmu għax jiena magħkom, oraklu tal-mulej tal-eżerċiti, il-kelma li bija ntrabatt magħkom f'patt. Ħriġkom mill-Eġittu u l-ispirtu tiegħi jibqa' f'nofskom la tibżawx, għax jekk jgħid il-mulej tal-eżerċiti dalwaqt ftit ieħor biss u jiena neżżet ismewwiet u l-baħar u l-blat u nqanqal il-ġuż kollha u l-ġuż u l-ġid ismawha. L-unur mal-ġid. U l-ġid kollu tal-poplu jiġi kollu hawn u nimla dan it-tempju bil-glorja jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Tiegħi il-fidda u tiegħi id-deb. X'qed jgħid Alla hawnhekk? Tiegħi il-fidda u tiegħi id-deb. Oraklu tal-mulej tal-eżerċiti. U l-glorja tal-aħħar ta' dan it-tempju ikun, ovvjament qed jitkellem għat-tempju l-poplu tiegħu, naf. Għax isma' fejn m'hemmx il-poplu tiegħu Alla m'għandux interess ikun hemm. Imma aħna meta naraw mirakli, nies ifiqu, nies jinħelsu u nies jagħtu ħajthom ġo Kristu, naraw dan kollu jseħħ f'binja. Nafu li narawhom fit-toroq. Imma anke jekk jiseħħu fid-dar tiegħek, xorta ġo binja. Il-binjiet li aħna il-poplu tal-Alla madwar id-dinja jtellaw ma binjiet biex jonoraw l-Alla, biex tibqa' legacy. Amen. Halleluja. Il-glorja tal-aħħar ta' dan it-tempju tkun akbar minn ta' qabel, jgħid il-mulej tal-eżerċiti u f'dan il-post jiena nagħti slim oraklu tal-mulej tal-eżerċiti. Halleluja. Aqraw il-komplement ta' dan il-ktib, verament sabiħ. Glorja lilek mulej qaddis. Apokalissi malajr. Kapitlu 4. Innotajtu kif f'Ħaggaj Alla qed jgħid li jekk intom tonaraw lili jiena nimla tempju tagħkom bil-glorja tiegħi. U fil-bidu fejtom ġonfira għax ħadu ħsieb jibnu djarhom imma abbandunaw id-dar tal-mulej.
Isimgħuni aħwa. Alla u jiena u inti nafu li Alla tal-univers ma jgħix f'tempju tal-ġebel, nafuh. Imma Alla dejjem iltaqa' mal-poplu tiegħu f'binjiet. Għada pedata tikonna binja fejn jiena u inti noħorġu semna biex naraw dan it-tempju jitella li ħajkun ċentru Kristjan, multi-purpose Christian Center fejn iż-żgħażagħ u liedkom jiġu, jitrenjaw, ikunu kburin li huwa parti minn dik il-legacy, minn dik il-wirt, halleluja. Mela, why not? That's what our God, that's what honors our God. Dali honora l-Alla tagħna. That's what He deserves. He deserves the best. Għalhekk fit-tempju tal-Alla qatt iġġib affarijiet li mhumiex the best. We give God the best. Amen. Ismani aħwa. Qatt tiddejjaq li jkollok l-aħjar. Don't ever feel bad to have the best. Issa. Ftit huma fil-ħajja li bdew karriera u millum għal kellhom the best, jekk ma kellhom xi wirt minn ta' missil jew tan-nannu. Il-biċċa kbira they grow. Inti tikber fl-unur, tikber anka fil-rikkezza tikber. Sakemm inti ta' Kristu qed tonora lill-Alla l-ewwel qabel kollox. U dak li inti qed tirċievi u tikber fih huwa b'mod ġust jalla tfur. Jalla tfur. Amen. Jekk inti tixtieq karozza sabiħa u għandek minn fejn tixtrija, għalfejn toqgħod tiġri blanda. Għalmejn titħallija. Għal-kamla. Jina mhux qed ngħidlek tgħidli jiena b'karozza tajbek ngħaddi. Jekk tittgħaddi tgħaddi. Imma jekk tittgħaddi jekk tiġi l-fellowship bil-ħmar tista'. I don't mind. M'intix ħaditlek fis-salvazzjoni tiegħek daqshekk. Avolja ma nafx ħanamlu once li iħalli xi marka wara. Il-kunċett huwa jekk tonora lill-Alla, Alla jonorak. U Alla jridek li tkun onorat. Infatti ma ħarasniex ngħidha ma nitkellmu fuqha. Kif Alla l-Bibja tgħidlek li dawk li jippritkaw il-Vanġelu għandhom jiġu onorati doppju. And it has to do 100% with material blessings. Ara qatt ma tħarsu lej bniedem Alla u tgħidu da x'għandu ġett. Min għandu ġett? Number one għandu biex jafford jekk iżommu biss. Iżommu wkoll mhux biss ikollu ġett. U is probabbli jekk għandu ġett u għandu hunger. U għax għandu l-ġuħ u ma nafx. So hunger fejn poġġi taf xi jfisser dak? Jfisser li Alla bieku and he must have done something right. Mela jekk jiena nara raġel tad-dinja, nies li huma pushers bil-lussu dak niġġustifikahom, dak all right, dik nifhimhom. Len nistella biċ-ċikki, karozza ħata biċi. Ħalli juri kemm huwa umli. L-umiltà u l-povertà m'għandhomx jaqsmu xejn ma' xulxin fis-saltna. Zero. Xejn. Mursibli x'imkien il-poplu tal-Alla fid-Testament tal-Qadim povru. Il-povertà kien kunċett tar-reliġjon ta' Ruma li m'għandux x'jaqsam xejn mal-Kristjaneżmu u laqqas m'għandux xejn mas-salta ta' Kristu. Xejn, povertà mhijiex barka aħwa. Jekk taħseb il-povertà hija barka, iqaf għati il-flus lil min għandu bżonn għax inkella tisaqlu l-barka. Forsi għad jiġi żmien li rridu nitkellmu wkoll fuq hekk. Għaliex għax fit-Testament il-Qadim u anke fl-Apokalissi l-unur u r-rikkezzi l-ġid jimorru flimkien. Issa tfittex il-ġid, tfittex l-unur, tfittex il-ġid bħalma qal il-ġini lill-Aladin għallu jaqgħu ħad ixrob mit-tazza ta' power u flus. Għallu all right. Għallu kemm naf nies li xorbu minn dik il-kalċi
tal-qawwa u tal-flus, għallu kollha marru l-isfel. Le, ma jnitalmu wkoll minn Aladin. Aladin onora l-ewwel. Onora l-ġeżmi. Onora lil-nies ta' madwar. Inkluż onora lil-ġini. Imma anka film bħal dak fil-talima. Strum. About honor. Infatti din ilkom xi ħaġa. Meta tiftakru fil-kultura Medio Orient, mhux Medio Orient, Medio Orient? In the Middle East mentality, honor is very highly important. Very highly important. Jekk tiddizonora li xi ħadd tal-familja, inti għabda se tiġi eżiljat, stradikat. Għax honor is a very big deal in a Arabic and Middle Eastern culture. Very, very big deal. Honor. Honor. Anyway, għalhekk aħna l-poplu tal-la għandna nimxu bil-nur. Ħares biċċa bdejja. Apokalissi kapitlu 4. Hallelujah. Verse 11. Verse 11. Thank you, Jesus. 9, 10. Jisħoqlok mulej Alla tagħna li tilqa l-glorja u nur u seta' għax inti ħlaqt il-ħajja kollha li huma kienu u nħolqu għar-rieda tiegħek. Apokalissi 7 vers 12. Halleluja. U jgħid amen tifħiru glorja. Frat il-ħajr u ġieħ u qawwa u saħħa l-Alla tagħna għal-dejjem ta' dejjem amen. Hawnhekk jekk intom tmorru fl-Apokalissi 21, ħamorru hemmhekk fl-aħħar. U ħanispiċċaw kif bdejna. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk ukoll fuq l-art. Ara x'hemm fis-sema. Kapitlu 21, vers 26. Meta aħna jkollna guest speakers hawnhekk minn barra minn Malta. Meta aħna nġibulhom offering, inti taħseb li nkunu qed inħallsuhom. Għandna xi wħud minnhom laqas inkunu qed inħallsulhom nofs il-flight li jkunu ġew bija. Which should not be. As people of honor should not be that. Imma li nkunu qed nagħmlu għaxiex. Tonara l-għaddej tal-mulej. Meta tagħmel hekk inti, ta' xi tagħmel tiftaħ biba window fuq ħajtek awtomatika biex għandna jbieħkek. Halleluja. Anka jekk inti għandek kellim hawnhekk, mhux qed ngħid bis-salija. Ma inti għandek kellim tgħidlu prosit brother, prosit sister. Let me start another tradition. Jekk inti b'irekt u inti tgħid ħana baġġa tal-flus ħabbir kol ħija bija. Kafoli. Għana wajna. Jom kara tgħidlu, brother, ejja ħammurru niklu, għani dokti kol kla. Wara kollox inti għandek kibbeltni, u inti sistem għandek kibbeltni. Wara? What you're doing is this. You are practicing honor. You're honoring a child of God. You're honoring somebody who has blessed you. Hallelujah. Grazie Gesù. Honor. Taf kemm hemm xi dalmu fil-Bibja fuq l-onur. Għadna laqas badna xejn fuq tasbent ġdid fuq il-valli Ġesu s'issa. Imma ħan nispiċċa bdej wetkom. Hallelujah, kapitlu 21, vers 26.
ويجيبوا فيها الجلوريا والجيخ تاع الجنوس. خلينا نبدا من فيرس 24. الجنوس يمسكوا في الداول تاعها وصلات الارض يجيبوا لها الجلوريا تاعهم. البيبين تاعها ما ينقلوش بنار عش ليلة ماك ما يكون شام، ويجيبوا فيها الجلوريا والجيخ تاع الجنوس. اتيت ماك على الارض على جيروسالم الجديدة. ايش حيكون امامك؟ في الجيروسالم الجديدة الجنوس كلها الناسيونات كلها يكونوا تجيبوا الركاتسة تاعهم وتيونراو الران. متى جسو تويلت؟ من جي؟ سلاتن الماجي ايش جابوا له؟ جيد نون وراك تاينا في الاخر رايتك تشاو هيك داك اللي جابوا له باش ينراوخ من جينيسي سالابوكاليسي. البيبيا مملية تعليم فوق النور. I want to be a man of honor, because when I honor God, متى نونرا في الفاميليا نونرا للمرتي، متى نونرا الدكتور مدواري، متى نونرا الخوتي ين نفتح ببين فوق راسي تال بركة الله تال جيد أنكا ماتريالي. أمان أيام بشرسنا. أين دي الطلبة في المكين؟ مساعديس grazie اللي تعلمني كيف نوبرا في السلطنة تياك فوق الأرض بحالما البوبلو تياك يوبرا في السلطنة في السماوية. سبيرتو أديس كومبلي استراتشاني وكومبلي أتيني الريفلاتسيوني تدين الفيريتا. انت في الكلمة تعلمنا مولاي ليكينا نونرا ليلك نونرا للجنتور تياي سوت الدنيا وسوت السلطنة، ويكينا نونرا الهوتي امباركيت التاتشياتي مالونور ليناناتي فين يزبال يايت بولاي فين ما كونش تقولور يو كنت ديزونور عليك مولاي اغفلي مولاي اديس الريد نتعلم وخان نتعلم الجلوريا تياك في اسم جيسو كريستو. آمين. هاليلويا. Grazie Gesù. اليوتيوب دوك اليوتيوب grazie God bless you اليوتيوب نراوكم السيرفيس بس السكنتي يا تاوخوا وده اللي باسته